il-finanzi tal-gvern u l-ekonomija qegħdin fidejn min ma jafx imexxi. Onestament. Għax il-falliment sena wara l-oħra fit-targets huma tali li kieku l-Ministru tal-Finanzi kien impjegat ma' kumpanija privata ilu li tkeċċa dan il-glieda. Fil-mellieħa Joseph Muscat spjega li fil-waqt li l-mira tal-gvern kienet li jnaqqas id-deficit b'50 miljun, minflok wara l-ewwel 5 xhur ta' din is-sena, id-deficit żdied bi 83 miljun. L-istess dwar id-dejn fejn matul din is-sena kollha dan kellu jiżdied b'105 miljun euro, iżda sa Mejju diġà żdied b'140 miljun euro. Fuq dan id-dejn intnefqu b'kollox 92 miljun fi maxxijiet f'5 xhur. Mela fuq it-tfal tagħna nfaqna 60 miljun u fuq li maxxijiet infaqna 90 miljun. U hemmhekk tidħol il-bżonn ta' rieda soda dwar kif wieħed jaħdem u jmexxi il-finanzi pubbliċi. Qal li Gonzi PN qed ikun irresponsabbli meta nefaq 3 miljuni fuq l-isptar tal-kanċer kontra 33 miljun fuq il-Parlament il-ġdid. Dwar is-summit tal-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat semma kif il-President Franċiż François Hollande mexxa l quddiem aġenda ċara progressiva li l-Partit Laburista ilu snin jisħaq dwarha. Dik li biex it-tnaqqis tad-deficit isir b'mod sostenibbli trid tikber l-ekonomija. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jaqbel mal-kawtela tal-Gvern dwar l-Unjoni Fiskali Ewropea u jibqa' jisħaq li t-taxxi f'Malta għandhom jiddeċiduhom il-Maltin. Semma wkoll kif skont rapporti fil-medja il-Prim Ministru tax jifhem li ma jaqbilx ma' rakkomandazzjoni tal-Unjoni Ewropea li tola l-età tal-pensjoni. Ma din l-ewwel darba li smajna li l-Gvern jgħid b'dan il-mod li ma jaqbilx ma' rakkomandazzjoni tal-Unjoni Ewropea b'mod formali fi Brussell mhux Malta, fi Brussell. Għaliex m'opponix mal-ewwel kif ħarġet ir-rakkomandazzjoni f'Ġunju tas-sena li għaddiet għax b'dak in-nuqqas Lawrence Gonzi immina il-pożizzjoni tal-Gvern tiegħu. Mal-Partit Laburista l-Ewropej jafu fejn qegħdin dwar dan. Il-Partit Laburista mhuwiex ser jaċċetta li terġa' tola l-età tal-pensjoni. Joseph Muscat semma wkoll kif waqt li fl-aħħar ġimgħat Lawrence Gonzi kien qiegħed jgħid il-garanzija għaż-żgħażagħ li qed jipproponi l-Partit Laburista ma tistax issir fi Brussell baxxa rasu għaliha għaliex issemmiet mill-mexxejja Ewropej. Hawn ukoll l-Ewropej jafu fejn qegħdin ma' gvern ġdid għaliex jekk jingħata l-fiduċja l-Partit Laburista imexxi programmi li permezz tagħhom jagħti garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol liż-żgħażagħ kollha li jispiċċaw l-edukazzjoni obbligatorja.